Il-Konferenza Ġenerali Straordinarja tal-Partit Laburista li ltaqet il-ġimgħa fl-għaxija approvat emenda għall-istatut. Permezz tagħha l-membri kollha tal-Partit Laburista, inkluż membri tal-Grupp Parlamentari Laburista, se jkunu jistgħu jikkontestaw għal kariga ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit. Meta ndirizza l-konferenza l-Prim Ministru fisser kif l-emenda proposta minnu se tgħin il-partit biex ikompli jinbidel u anke jibqa' relevanti. Il-Prim Ministru tkellem kif il-Gvern enu jifhem ċertu nuqqasijiet li seta' kellu l-partit u żied li għalkemm id-differenza bejn il-partit u l-Gvern għandha tibqa' dejjem irid ikun hemm iktar sinerġija. Il-Prim Ministru qal id-deputat mexxej il-ġdid tal-Partit Laburista irid mhux biss iħejja l-elezzjoni ġenerali li se ssir fi żmien sentejn u nofs oħra, iżda għandu jħejji struttura li żomm il-partit relevanti għal 10 snin li ġejjin. Hawn fisser kif illum in-nies iħossuhom komdi f'moviment u żied li l-moviment hu ikbar mill-partit stess. Id-diskors tal-Prim Ministru kien iddominat mill-ħtieġa għall-bidla u rrefera l kif il-Gvern qed ibiddel il-pajjiż ukoll. Hawn elenka numru ta' inizjattivi ta' suċċess bħal bidliet fil-qasam soċjali u libertajiet ċivili. Ma naqsitx referenza għal ħidma tal-Avukat Tony Abela li kien nominat għall Qorti Ewropea tal-Awdituri u għalhekk eventwalment se jkun qed jieqaf mill-kariga ta' deputat mexxej. Iddeskriva lil Abela bħala bniedem t-integrità u onestà li jgħin il-partit jibqa' jirrispetta l-valuri tiegħu. Meta għalaq il-Konferenza Ġenerali Straordinarja, l-Avukat Abela sellem lill-membri tal-amministrazzjoni tal-partit u diversi attivisti li ħadem magħhom. Dan filwaqt li għamel numru ta' riflessjonijiet politiċi b'mod partikolari brabta ma' żmien li għamel bħala deputat mexxej. Intant issa li kienet approvata l-emenda l-istatut, in-nomini se jiftħu għada s-sibt u jalqu it-tlieta 9 ta' frar biex l-elezzjoni ssir il-ħamis 25 ta' frar.